Dax kumba kuki b'numru 12, Rosi XS, 13, Emblem Castellet, 14, Entwagġesper b'numru 15, Typhus Face, bidu uffiċali ta' din it-tġrija, et jara bidu tajep mekkal dak li juwa il-numru 3 ta' Azzurri de Kajon, ġado aktar il-barra minnu, kifu kol entwaj, Jesper illi propju i għati kol, e bidu tajep. Skużani, Durga de Valerin, ija il-debba ta' xerin sfarruġa, eti kollaw kol, bidu tajep ta illi jara t fil-lid, propju ta' din il tġrija biex edin naraw, Durga de Valerin finalment tiħu il-kmant minn dak li huwa il-zimel azzur de Kajon li bekk kollu imur fil-tini pozizjoni wara għandum li l-Rosi Access misju għamizza il-Lejon Zammit wara dawn un javvanza ġadom ma l-naħa ta' barra aktar il-barra minnu ukoll Paul Gallia ġejb saħtu għemmek permezz ta' dak li huwa il-zimel venale li frankatura wahda fidrit tal-facċa ta' jine xilu imur fil-kmant din it-tiġrija u jieħu l-ridni għawek tal-dik li il-ritmu ta' tiġrija propju minn durga. De Valerini li jissa zom posta wara, dak li huwa ġado t-nejn fuq il-naħa ta' barra, jkompli avvanza issa b'attakk fuq il-lider il-ġdijt venale, wara dawn un-bat għanna l-oħrajn din komplu javvanza u fostom Victory Wind mannaħda barra, Typhus Face, tlita fuq il-naħa barra, l-now il-baldakino et il ma' dawn il-zvimel ta' din il-fazi tal-tiġrija ekkif il venale minn dak li huwa għammek dejjem il-zom il-vantaċ taj jfis fejs il-salakħa. Tnejn fuq naħda -ah barra mal-lider kif jibda u bil-pressjoni għemmek mal-dak li huwa il-kmant venale pero jgħati rispondi tajjeb użom il-lead ta' din et min un anna, Valenine, zom, it minn Typhus Face, un-bat għanna l-Durga de Valerin, iż-zom it pozizjoni minn dak li juwa Azur de Kajjon eti provaw ju orbu zbima loħrajn fostom Rosie Access, il-li waraj għadatella u kol dak li juwa il-Zimel Da Vinci Bond, il-li bieħ Klint Vassallo, eti zom nisan rajdu ekki sit pozizjoni deje moti f'din il-fazi ta' kif u din ki venale u Typhus Face eti u il-li dik li Access -ja, ta' takka b barra għod-djem, din il-fazla t ta' kvista t-tull, vantaċ għandaw kol tala emmek mal naħat ar-rejl, f'dawn l-axar, 300 metru tal t u Leon għon zammita u li għakwista l-kman per ta' Rosy Access minn Venale u ta' Face li għadhom jistiltu għattili bost manna barra u kol zvi mal-ohrajn per Rosie Access laħqet ħarbet f'din il-fazi i għajli għanda l-vantaċ ħarmit metru ta' din Seri ġrija se kolla rep għasabiħa u għek Access taħt il-gwida ta' Zazuħ Leon Zammit i Rosy Access u minn dawk li juma propju Azzur de Kajon, Kumba, Kuki u raba pozizjoni id il-foto finish wara t-Zwimel kważi daħlu fl-linja waħda, emmek kif din l-aħħar fażi tal-tiġrija kif stajtu taraw, rebħa mill-isbaħ għal din id-debba Rosy Access li kella ċans titlaq mill-pozizjoni t-tillet post manna ar rejl fl axar metri ta' din id l axar 600 metru u marret u ħarġet rebbiħab marġni miftuħ emmek fuq azzur de u propju Zwimel oħrajn. U lejon Zamit bħalissa jgħat jersaq fosna, għallin kunu għanki nistaw nihdu l Lejon nifirħu l ukoll ta' din ir-rebħa permezz ta' din id-debba wkoll Rosi Access min dubju rebħa li tiftakar għax hija l-ewwel waħda tiegħek ukoll hawnhekk fil-Marsa, però b'vantaġġ ukoll konsiderevoli. Ejwa, l-lum b'din la xaffariet, u l li. Taj, xaġa u kol dwar din it-tġrija, lejon, ma kellek, ovvjament, bidu b'saħħtu fil-bidu għax konti t-tibdaw kol mittini fil-lira, pero erba mitt metru mitt mim il-mod kif tela tu kol din id-debba u għax ħaġa sorprendenti ħafna. Ejwa. Konti t tistenna sprinda sek b'saxtu? Ma tanċ. t ta' qabel ma ċaġa differenti l-lum. Dritta finali bat, vantaġ kbir, xie fissir għalik, xie fissir għalik din l-ewel rebħa unik? Ħaġa speċjali u għatmar baħt ma t-teċriet uffiċali. il-qodim ovvjament b'ottimizmu, miċek. Miċek, miċek. Grazzi għemmek u koll il-Leon Zammit, permetzu koll ta' din rebħa Brozi Access.